Stephen Spiteri huwa tabib u kontesta elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba fl-2008. Kien elett f'elezzjoni każwali wara li ċedilu postu biex jitla mit-tieni distrett ħadd ħlief il-Prim Ministru Laurence Gonzi. Laurence Gonzi huwa wkoll kuġin ta' Stephen Spiteri. Fl-aħħar ġimgħat Spiteri kien fl-aħbarijiet fost oħrajn fuq l-attendenza tal-membri parlamentari seduti tal-Parlament u fuq il-preżentazzjoni tad-dikjarazzjoni tal-assi tal-membri parlamentari. Fil-fatt jirriżulta li l-assistent parlamentari Stephen Spiteri huwa l-iktar deputat nazzjonalista li ma jattendix għas-seduti tal-Parlament. Huwa kien iġġustifika dan billi qal li ma jaffordjax li joqgħod jitlaq tarax tal-Parlament biex jgħid hello u wara 2 minuti jitlaq għaliex dak il-ħin jista' jagħmel affarijiet ħafna iktar interessanti. Jirriżulta wkoll li matul din il-leġislatura Stephen Spiteri qatt ma jippreżenta dikjarazzjoni tal-assi tiegħu. Stephen Spiteri kien wieħed mill-backbenchers nazzjonalisti li f'Marzu tal-2010 inħatar assistent parlamentari minn Laurence Gonzi. Bħala assistent parlamentari, Spiteri għandu salarju ta' 25,000 euro, madwar 6,000 euro aktar minn membri parlamentari oħra.